Kwalità tal-ħajja li tixirqilna. Hija din it-tema magħżula mill-Partit Nazzjonalista għall-Festi tal-Indipendenza ta' din is-sena li jilħqu l-qofol tagħhom fl-20 ta' Settembru fil-Furjana. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula tnieda l-programm ta' attivitajiet tal-Festi tal-Indipendenza, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone fisser kif il-Partit Nazzjonalista se jiċċelebra l-festi ta' din is-sena b'differenza. Perċi Kalaxxone qal li din is-sena l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista qed jiffoka fuq temi nazzjonali u li jaqduna bħala poplu, ċelebrazzjonijiet li konċentraw fuq l-aspirazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin. Huwa qal li l-indipendenza dejjem kellha sinifikat storiku kif dan l-avveniment għandu wkoll impatt dirett fuq il-ħajja tagħna llum. Indipendenza li wasset għal kisbiet nazzjonali oħrajn biex Malta issir Repubblika u tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-slogan magħżul jirrifletti il-fatt li rridu nkunu konxi tar-realtajiet li qed jgħaddi minnhom il-poplu Malti. Qed nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja li tixirqilna. L-ewwel nett, kwalità tal-ħajja li tixraq lil kulħadd li kulħadd jista' jlaħħaq mal-ħajja fl-isfidi ta' ekonomija li dejjem qed tagħmel l-għoli tal-ħajja bħala realtà li rridu niffaċċjaw il-kol. Kwalità ta' ħajja li ċirqilna s-sigurtà fit-toroq tagħna. L-ambjent li uliedna u uliedhom jistgħu jgħixu fih. Kwalità tal-ħajja li tixraq liż-żgħażagħ tagħna. Kwalità tal-ħajja li tixirqilna, sparijiet li jlaħqu mal-bżonnijiet tagħna fil-ħin. Investiment kif xieraq fis-settur edukattiv. Kwalità tal-ħajja li tixirqilna b'korp tal-pulizija attrezzat biex jassigura s-sigurtà ta' kulħadd. U kwalità tal-ħajja li tixirqilna b'governanza tajba, bl-assenza totali tal-klima ta' impunità li tnawwar fis-sisien tagħha stess is-saltna ta' dritt. Is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino min-naħa tiegħu spjega kif l-attivitajiet tal-Indipendenza se jinkludu laqgħat mal-attivisti li se jsiru fis-16 u 17 ta' Settembru u żewġ diskussjonijiet dwar l-għoli tal-ħajja li se jsiru fil-każini tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar u s-Siġġiewi fit-18 u 19 tal-istess xahar. Il-qofol ta' dawn l-attivitajiet jintlaħaq fl-20 ta' Settembru b'ċerimonja kommemorattiva li se ssir fil-Furjana. Qed nistiednu il-poplu Malti u Awċi sabiex jingħaqad magħna f'din l-attività nazzjonali fejn hemmhekk ukoll b'mod xi ftit differenti ħankunu qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Indipendenza fejn ħajkun hemm natura forsi differenti ta' kif tiġi indirizzata, ħajkunu wkoll mistiedna il-korpi kostitwiti fost l-oħrajn biex jkunu parti minn din l-attività. Naturalment jagħlaq l-attività il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech. Apparti minn hekk il-programm jinkludu wkoll attivitajiet sportivi fosthom mixja, ġirja u sparatura li se jsiru nhar l-Indipendenza organizzati minn Team Sport PN, kif ukoll attività politika f'Għawdex li se ssir fil-25 ta' Settembru.